Fi ta' skartezza ta' risorsi naturali ma' dinja kolla, il-bżon li Malta ta' ti priorita' l-programma attiv ta' tiftix zejt e tisir aktar importanti għal pajizna. Il-prospetti ġeoloġiċi u ma' tajba għal Malta, kif jispiega Peter Gatt, ġeologu li għadu kemm għamil riċerka fl-livell dottorat fl-Universitata Durham f renju Unit. Malta potenzjal kbir. L-sfortuna huwa għalli għadna l bdejna nesploraw bis-serjeta tal-potenzjal. Izziet u izzet li aħna ma tanċ fħaffir bjar ta' żejt Biex nsibu zzejt, irridu nħaffru l-bjar. Ġifiri, għatfa tal-ħafna xie jisir dal qasam u naħseb jien il-benefiċi kunu kbar u koll, jek aħna għab għabis serjeta Dwar risorsi naturali uħra li jesistu fil-blata kontinentali, Peter Gatt jajtek m hemm diversi rizorsi mhux biss pala bħala hydrocarbons, ġifieri żejtu gass, imma nistgħu wkoll inħarsu lejn rizorsi li palissa bħalissa jidru bħala xi ġdida, bħal pereżempju gas hydrates li jista' jkun sors ta' enerġija fil-futur u dan jider li għandna kif fil-blata kontinentali tagħna. Anki zrar, aggregates miflok ma noqdu nagħmlu l-barriri, xorta waħda għandna imma nistgħu nġibu wkoll xi minn iħil il-baħar. Punti oħra li tqajmu fit-taħdita organizzata mill-Fondazzjoni Ideat kienu jitrattaw il-frontieri marittimi ta' Malta. Il-realtà hija li Malta ftit għandha frontieri politiċi li fili li huma stabiliti biftejim imqabla ma' pajjiżi oħra fil-Mediterran. Jifri għad fadal ħafna xogħol xirt jisiru ħafna negozjati. Dawn jistgħu wkoll jitelfu però fit-tiftixa żejt, però mhux suppost għandhom t-tiftixa żejt.